Madwar 165 sajjiet sa jibbenefikaw minn skema ta' sosten dirett maħruġa mid-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura biex tilqa' żieda fil-prezz tal-iska, element essenzjali għall-attività tas-sajd. L-iskema tkopri kemm sajjieda full-time kif ukoll part-time li għandhom liċenzja biex jistadu għat-tonn, il-pixxi spat u l-alonga u tipprovdi kumpensa żieda fil-prezz tal-iska matul dawn l-aħħar snin. Fit-tnedija tal-iskema b'investiment ta' 270,000 euro l-Aġent Direttur Ġenerali għas-Sajd u l-Akwakultura Bjorn Zoppardi spjega li aktar kmieni din is-sena is-sajjieda esprimew it-tħassib tagħhom dwar il-prezz tal-iska li dejjem qed jiżdied u għalhekk id-Dipartiment wettaq studju xjentifiku biex jiġi analizzat l-impatt fuq is-suq tat-tonn u tal-pixxi spat. U sab li verament kien hemm żieda fl-aħħar snin ta' din iż-żieda fil-prezz tal-iska u kien għalhekk illi draftja iddisinja skema propju biex jgħin lil dawn is-sajjieda ikopru mal-isfidi li qed jiltaqgħu magħhom. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alisha Buġejja Sajd spjegat li din l-iskema tirrappreżenta intervent f'mument ta' sfida għas-settur bilan li tittaffa l-pressjoni finanzjarja fuq is-sajjieda u dawn ikomplu jaħdmu f'settur importanti għal pajjiż. Esprimiet il-fema li din l-iskema ma tajnx biss lis-sajjieda iżda wkoll il-konsumatur Malti wawċi għax bil-għajnuna lis-sajjieda Maltin il-prezz tal-ħut jibqa' stabbli u affordabbli għall-konsumaturi. Qalet ukoll il-Gvern sa jkompli jaħdem il-qrib mas-sajjieda jevalwa l-isfidi li qed ħabtu wiċċhom magħhom u fejn ikun meħtieġ jintroduċi skemi u miżuri oħra biex is-settur jibqa' b'saħħtu u vijabbli fis-snin li ġejjin.